Il-President tal-Assoċjazzjoni Maltija tal-Lukandi u Ristoranti Tony Zara jisħaq illi dan huwa żmien diffiċli minħabba s-sitwazzjoni politika u ekonomika. Jgħid illi meta dawn jingħaqdu t-tnejn f'daqqa jġibu problemi illi nistgħu ngħaddu mingħajrhom. It-tnejn filgħodu l-Kunsill tal-MHRA kellu laqgħa mal-mexxej Laburista Joseph Muscat u mal-kelliem ewlieni dwar it-turiżmu Gavin Goulia. Tony Zara jisħaq illi l-instabilità politika trid tiġi rriżolta malajr kemm jista' jkun. Ovvja, għal perjodu żgħir wieħed jista' jieħu paċenzja biha ma nistax ikun illi nibqgħu għaddejjin hekk għal dejjem. Zara jgħid kif l-inċertezza politika qed taffettwa s-settur turistiku. Is-settur turistiku jiġi effettwat l-ewwel nett, is-settur tar-restaurants jiġi effettwat immedjatament għax għandek sitwazzjoni fejn wieħed joqgħod daqsxejn waħda attent fuq l-infiq. Però s-sitwazzjoni tat-turisti m'għandix tiġi daqshekk effettwata immedjatament ħlief fejn jidħlu kuntratti ġodda illi huma in the longer term. Jien nota li pajjiżna kiseb ir-riżultati iżda saħaq illi minħabba li żdiedu l-ispejjeż l-operaturi baqgħu fejn kienu għaliex ma żdieditx il-profattibilità. Iż-żieda li kien hemm fil-lieħ fl-introjtu tal-lukandi kienet kważi mikula kollha miż-żidiet illi kellna tal-enerġija u żidiet oħra, including tal-ikel, illi dawn ġabuna f'pożizzjoni fejn il-profitabilità ma żdieditx. Min-naħa tiegħu il-mexxej Laburista Joseph Muscat qal illi gvern ġdid iqis lit-turiżmu bħala l-mutur tal-ekonomija Maltija u jaħdem fuq 3 prijoritajiet ewlenin. L-ewwel prijorità ta' gvern ġdid tkun illi jitnaqqsu l-ispejjeż għall-operaturi, kif ukoll huwa kommess li jnaqqas il-kontijiet tad-dawl mod realistiku u sostenibbli. It-tieni prijorità hija illi titnaqqas il-burokrazija billi d-deċiżjonijiet jittieħdu kemm jista' jkun f'punt wieħed. U gvern ġdid ikun kommess ukoll li jġib titjib li maniġjar ta' żoni turistiċi bl-involviment tal-kunsilli lokali u l-awtoritajiet ikkonċernati. Naturalment fl-laqgħat bħal daw humu naturalment il-problemi li jiltaqgħu magħhom l-operaturi fit-turiżmu u problema li hija rikorrenti u li ilha magħna hija naturalment il-problema tal-ispejjeż. L-ispejjeż li dejjem jolgħu mod partikolari dawk li jkunu government induced costs, qegħdin nitkellmu pereżempju il-kontijiet tad-dawl u l-ilma illi huma fost l-ogħla fl-Unjoni Ewropea kollha. Il-mexxej Laburista saħaq illi flimkien mal-problemi internazzjonali u lokali l-inċertezza politika qed tkun taxkil għall-investiment mis-settur privat u għalhekk illi l-Partit Laburista qed jaħdem biex titneħħa din l-inċertezza. Tenna l-pożizzjoni tal-Partit Laburista li l-Air Malta taqa' taħt il-Ministeru tat-Turiżmu għaliex it-tnejn iridu jikkumplementaw lil xulxin.